Għal min jiftaħ in-negozju tiegħu stess, l-akbar sodisfazzjon x'aktarx ikun li jara li l-klijenti jieħdu gost bis-servizz. Dan sentiment li żgur mhux forsi tidentifika miegħu Michelle Muscat, li wara li fetħet ir-restorant tagħha stess 15-il sena ilu qatt ma ħarset lura. Illum irħejnilha sal-Pjetà biex ngħidu kelma ma' Michelle dwar il-ħajja tagħha bħala s-sit ta' dan l-istabbiliment. Jiena Michelle Muscat, ili hawnhekk fir-ristorant tiegħi għal dan l-aħħar 15-il sena. Qabel hawnhekk kelli wine bar żgħir il-Belt, però ma domniex għamilna ftit xhur għax imbagħad ftaħna hawnhekk u tittażel. Ir-rwol tiegħi huwa ftit minn kollox. L-iktar ħaġa importanti li nkun hawnhekk, li nkun fil-post waqt il-ħin tas-service. Ġifieri aħna niftħu kuljum lunch u dinner minn barra nhar ta' tnejn, kulħadd fil-għaxija, ġifieri bażikament minn nofsinhar sal-erba' nkun hawnhekk u nerġa' niġi mis-seba' u nofs il-qudiem. L-orders noħodhom jiena, nagħmel l-ordnijiet ta' matul il-ġimgħa jiena wkoll, ħafna mix-xiri nipprova norganizzah, saq xejn minn kollox. Bħala edukazzjoni tiegħi kont imur St. Joseph School bla tal-Bajda, għamilt il-primarja u s-sekondarja hemmhekk. Għamilt low levels minn hemmhekk, u mbagħad mort sixth form, mort in Lyceum u għamilt A levels hemmhekk. Kont fukajt fuq accounts, economics u maths. Bqajt nistudja u nipprattika dejjem l-accounts, infatti l-xogħol li kelli dejjem kien fis-settur finanzjarju. Kont financial controller, assistant financial controller mal-privat, għamilt 25 years naħdem mal-privat. In the meantime, kont iżżewwiġt u kelli t-tifel, allura ma bqajtx għaddejja bl-istudji, dak iż-żmien ma kienx daqshekk faċli daqs illum, m'aħniex qed nitkellmu llum. Komplejt naħdem wara kiber ftit it-tifel, meta għadda żmien wara li ħadd hawnhekk u baqa' għaddej iż-żmien, inserta faqat il-COVID u spiċċajna d-dar. U jiena m'iniex waħda li ma tant ma nħobb nagħmel xejn, allura kienet sattini rasi. Apparti li dejjem nistudja affarijiet oħra, daqqa xi lingwa, daqqa mbejjed. Kif bdiet il-COVID kienu ħarġu l-applications għall-MBA l-ITS in International Hospitality Management through l-Emirates Academy in Dubai u applikajt għalija. U għadda żmien wara sentej irnexxieli niggradwa wkoll masters. Fil-verità, mhux il-lib tal-catering, aħna trabbejna fil-catering, jien għan-nannu tiegħi fis-60s, 70s. Mbagħad komplew il-ġenituri tiegħi u tzijiet fl-80s kellna l-iktar stabbilimenti tal-catering bar li kien hemm il-Belt. Mantiki magħluqin, jiġifieri bħalma ngħidu l-Cafe Premier, il-Brittanja, l-Awstralja Bar, il-Canberra, dawk kienu kollha tan-nannu u tal-familja min-naħa tal-mami tiegħi. U trabbejna hemmhekk. Fil-verità, biex naraw l-dadi konna irdu mmorru hemm għax id-dadi jkun xogħol ħafna mill-ħinijiet, meta d-dadi jkun off jiġi d-dar jolqot jistrieħ ma nistgħux nitkellmu jew anke aħna nkunu l-iskola għax il-ħinijiet dejjem kienu differenti. Din l-industrija dan il-qasam partikolari ħafna, jekk ma jkollokx il-passjoni u l-imħabba l dax-xogħol mhuwiex xogħol ta' mid-9 sal-5 u tlaqna lejn id-dar u ħallejna kollox u warajna fil-post tax-xogħol. Pjuttost kif tidħol hawn titħalli l-problemi kollha tiegħek barra għax inti tifhem ħaġa li n-nies jiġu hawnhekk biex jieħdu pjaċir. Hawnhekk mhux post li ġejt biex argumentajt jew ġejt biex saqsejt xi ħaġa, hawnhekk inti ġejt għandek satej 3 sigħat mill-ġurnata tiegħek, għandek parti mill-paga tiegħek. Iddeċidejt li tgħaddihom hawnhekk, mela min jaħdem hawnhekk irid ikun jagħti l-100% tiegħu biex dik l-esperjenza ntuwilhom 100%. Fis-settur tagħna we are lucky enough li għandna l-ITS. Tajjeb, l-ITS illum jiena ili nsegwi l-ITS għal ħafna snin u rajta tinbidel. Fil-verità rajta tinbidel. Sena wara l-oħra żdiedu l-courses, għandna xorti kbira li fl-industrija tagħna kemm aħna l-individwi u kemm mal-impjegati tagħna
nistgħu nibagħtu l-impjegati tagħna għal training jew anke l-ITS llum qed joffru li jmorru fil-stabbilimenti u joffru training. Pereżempju, jiena ngħid għalija vera għamilt il-masters l-ITS, però kemm qabel u kemm għadni s'issa sa nhar it-tnejn li għadda, għadni kif għamilt l-advanced level in wines. Il-korsijiet li hemm huma fenomenali, hemm ħafna training x'jista' jsir, inti ma tistax tippretendi li jkollok stabbilment tal-ikel jidħlu n-nies biex jieklu u m'għandekx idea min iservihom ta' x'qed jiġri bilkemm ikunu jafu jirrisponduhom. Hija importanti ħafna l-impjegati tagħna u aħna stess l-owners li nkunu qegħdin immexxu dawn l-istabbilmenti li nieħdu training neċessarju. Apparti li ovvjament nħossib hawnhekk ir-restorant għandi żewġ ruoli oħra li ma tantx li daqshekk fihom. Bħalissa qed nokkopol kariga ta' President tal-Assoċjazzjoni tal-Catering tal-ACE. Ili sentej, kważi sentej, inċidentalment kważi sentejn ukoll ili Deputy Chairperson tal-ITS. Kont ili fil-Board of Governors għal bosta aktar snin, però bħala Deputy Chairperson ili kważi sentejn ukoll. L-Association tal-Catering Establishments, l-ACE, hija assoċjazzjoni li twildet madwar 5 snin ilu, bdejnija ftit minn nies. Kif wasal Covid, irrealizzajna kemm hawn bżonn ta' assoċjazzjoni bħal tagħna, irrealizzajna li ma kienx hawn vuċi tar-ristorantiera u Malta. U kien hemm ħafna diffikultajiet, speċjalment meta beda l-Covid u bdew jisaqsuna biex jidħlu membri. L-irwol tagħna huwa li nkunu vuċi bejn ir-restorantier u l-awtoritajiet. Fl-Istitut tat-Turiżmu fl-ITS aħna bħala Board of Governors nintaqgħu regolari darba f'xahar, niddiskutu xi jkun qed jiġri, bħalissa l-iktar ħaġa li looking forward għaliha li fil-viċin mhux daqshekk qarib naraw l-ITS il-ġdida li sa tkun Smart City. Dik hija priorità kbira tagħna. Talima li tiswa ħafna l Michelle fil-fatt hija l-qatt mu tard wisq għal ħadd biex jitgħallem. Komplejna d-diskussjoni tagħna ma' Michelle fejn tispjegalna kif wieħed bla ma jrid jibqa' jitgħallem f'dan ix-xogħol mhux biss bil-kuntatt mal-klijenti iżda wkoll mal-ħaddiema. Tal-immiet li swew li fix-xogħol tiegħi, mela jiena wieħed mir-role models tiegħi għax kien kellu din l-industrija kien in-nannu, missier il-mama tiegħi. Dejjem kont narah hands-on, jaħdem kuljum, dejjem fl-istabilmenti tiegħu minn wieħed għal ieħor, ħajara x'qed jiġri, dejjem close mal-impjegati, inti ma tistax tagħmel dak id-distakk mal-impjegati, trid iżommhom familja ħbib tiegħek, tajjeb biex tkun taf x'qed jiġri. U iżom saqajk mal-art, xi ħaġa li kien jgħid lin-nannu u nibqa' ngħidha sal-lum u forsi tgħidli mela ma tridx tikber. In-nannu dejjem kien jgħid ma ninsija qatt, ikbar int, ikbar hemmhekk. Mela żomm saqajk mal-art. Iktar ma tkun żgħir, konċentrat fl-industrija tiegħek, fis-settur tiegħek, ikbar int. Imma m'għandekx għalfejn tikber. Tikbirlek rasek, tikber inti, tiftaħ hemm, tiftaħ. Be focused. Għadni kif semmejt in-nannu, apparti ommi u missieri li tlifthom it-tnejn u missieri li stess ħadem fil-catering u l-mami tiegħi kienet dejjem focused fuq il-familja, role model ieħor tiegħi li mhux is-soltu tista' tgħidlek huwa t-tifel. Is-soltu t-tfal ħarsu lejn il-ġenituri, ma jiena nħares ħafna lejn it-tifel tiegħi, jallimni ħafna du jallimni sal-lum, ma jgħixaw Malta imma b'telefonata u b'messaġġ kuljum jallimni. Sfidi hemm ħafna f'dan is-settur, speċjalment bħalissa l-ikbar sfida li għandna hija r-riżors umana. Hemm ukoll inflazzjoni, il-fatt li tkun mara m'għadix daqshekk, però fil-bidu kont inħossha ftit għax anke bħala min ikun supplier, anke kif ikellmuk li għax mara mela ħankellem il-manager. Ma tantx konna nkunu aċċettati bħala nisa f'dan ir-rwol, però ningrazzjaw il-Bambi m'għadix hekk l-istorja. Il-passjoni lejn dan is-settur ġalek tibqa' għaddejja. Ikun hemm momenti fejn tajt imma naqta' qalbi, ħanieqaf. Ikun hemm momenti li affarijiet qed jiġu ħżiena, daqqa l-istaff, daqqa tħossok is-saħħa, ix-xogħol ma jkunx sejjer tajjeb. Il-passjoni tibqa' u s-sodisfazzjon meta tara n-nies qed jieħdu pjaċir.
u n-nies jibqgħu ikollok repeat custom, hemmhekk iva s-sodisfazzjon huwa kbir. Ix-xogħol tiegħi l-iktar ħaġa li għandu speċjali li jlaqqak man-nies u jlaqqak ma' kulħadd, ma' kull tip ta' nies. Dan ix-xogħol tani ħafna memorji sbieħ, speċjalment tintaqa' ma' artisti, kantanti, atturi, politikanti, footballers, li tarhom jiġu u jiġu għal darba darbtejn huwa sodisfazzjon kbir. Nerġa' ngħidlek l-ikbar sodisfazzjon li tara nies li jerġgħu jiġu. Jekk hawn xi nisa jew tfal li qed bniet speċjalment jekk qed jisimgħuna, intihom parir li jekk iħossu li dan ix-xogħol huwa għalihom, taqtgħux qalbkom, huwa xogħol sabiħ, vera impenjattiv, għax aħna nafu li meta nidħlu għax-xogħol nafu meta noħorġu ma nafux, m'għandniex festi, ma s-sodisfazzjon li jtik dan ix-xogħol huwa kbir. Minkejja l-ħajja maġla li ġib magħha il-karriera li faslet Michelle għaliha stess hija waħda li tinżlilha għasel. U issa li għalaqna dan il-vjaġġ kulinari, inħeġġukom tinaqdu magħna l-ġimgħa d-dieħla għall-avventura li jmiss. Narawkom u l-ikla tajba. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.